Mela dak laqwa. Ara Sander. Ara Sander. Ħanħallikom jena, ħanħallikom. Ciao, ciao. Sar. X'qed tagħmel hawnhekk? Alright, jo. Mara, mhux ħażin, għadni ġej mill-qudies tal-ħadd kienet interessanti llum. Illum Ġesu qal illi titħobb il-lajrek bħalek innifsek u anka tħobb il-ġar tiegħek ukoll. Ħallini ara tifqani xulxin għalek kodu għodu il-ħataw iħataw. Alright, ħabba l-ostrina. Ħalejna kemm qomt ħażin x'ġralek? Inni 3 snin dan. 3 snin inni ma nħallas l-internet. 3, fim, 3. Iwa allura ħasra ilek 3 snin. U ħatħodha kontra il-kumpanija, anzi tawk 3 snin. Għamel l-lajrek, dak li tixtieq li għamel lilek u bil-maqlub ukoll. X'għandu x'aqsam il-kumpanija? Jiet noħodha kontra l-ġar tiegħi. Inni 3 snin noħodlu l-Wi-Fi u ma jindunax. X'jagħmellek illum il-ħadd ikun hemm dak il-futbol kollu? X'jagħmellek? Għajdli x'jagħmellek. Jagħmel password fuq il-Wi-Fi tiegħu. Issa jiena qas nista' nara xejn illum. Ejja, għalina d-dinja ma. Qas nemmen li jeżistu dan nies jien. Ma sorry ta' jena ma nafux il-ġar tiegħek u inti l-ħabib tiegħi. Imma jiena hawnhekk qed nara illi inti kont qed tagħmel ħażin u mhux hu. Ma ħażin għax noħodlu naqra l-Wi-Fi. Da mhux xorta fl-aħħar tax-xahar timur iħallsu l-Wi-Fi. Mur ġibu da m'għandunax għadu li qed nistraqlu nqaddawlu l-ilma wkoll. X'inhi? Taf x'qed tajt. Dan huwa kriminali. Qasiret nisma' minn għandek. Tinnaqa' il-mara. Nissa ġejlat kriminali. Dil-mara ħattellif l-qoddita tal-ħadd. Ja x'għamlet lejk xara? U toqgħod tibatni nixxi l-affarijiet li mhux suppost nixtru għal l-irġiel. Mela hemm affarijiet illi suppost jixtru n-nisa u hemm affarijiet li suppost jixtruhom l-irġiel. Allora dik ġbatitni nixtri. Ħobża sħiħa tal-Malti. Jessib tekka toħroġ xi miljun milli serqu l-banki jew xi blokka droga sħiħa. U dik jasra ix qaltlek? Importanti li tkun sħiħa. Ejja, ġibtilha mqatta, ha? Iwa mhux apposta ġenju. Hekk nagħmilha dejjem inġibilha il-ħaġa li ma tkunx trid. Ħalli fl-aħħar tinduna ma tibgħatniex iktar. U taħdem Taħdem, għax l-ilma ġaqtajtula ma tnix immur nixla l-ilma. Għax ġibta laħal minn floku. Is-sapun tal-li dej ispieb henaw ġibta la keċab u ma tnix iktar, taħdem li ħanajlek. Minn tajjeb jena jien fuq ninżalek il-kappelli lek. Hop, tiegħi. Anka jien ħammur l-emma. Ġara mela. Sabit li id-dwiefer ta' saqajja moħbien taħt it-tapit. U inti għalfej kont taħbihom taħt it-tapit, ja. Qabel kont nitmaħħom il-qtates. Immissa indunat ukoll. Għala. Għax taf li kont tajjeb dak is-subaġini iswed. Temmen għax dottur il-kbir ta' ma rridx jieklu iswed u qabditni. Ħallejtek. Niltaqgħu l-lejla.